Żgur li f'din is-sitwazzjoni straordinarja li għaddej minna pajjiżna, il-ħidma tal-forzi tal-ordni hija waħda imprezzabbli u apprezzata ferm mill-pubbliku. Żewġ uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija qed jiddedikaw il-ħin liberu tagħhom mod ferm ġeneruż sabiex jgħinu fit-taqsima tal-mediċini fid-djar ta' persuni li jinsabu taħt kwarantina. Fost uffiċjali li għamlu dan il-ġest fil-ġranet liberi tagħhom kien hemm is-Surġent Mark Cremona u l-Kuntistabli Luke Grima. Il-Union tal-Uffiċjali tal-Pulizija qalet li f'dan iż-żmien qiebes għal pajjiżna huwa ta' unur għalihom li jxerdu aħbarijiet pożittivi dwar kif il-Pulizija qed ikunu solidali mal-komunità. Min-naħa tagħha il-Malta Police Association qalet li l-membri tal-korp verament għandhom għal qalbhom il-pajjiż u l-poplu kollu. Dawn huma aħbarijiet li ċertament jagħmlu unur lill-korp kollu fi żmien delikat għall-pajjiż u għall-korp kollu in ġenerali. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri saħaq li l-Gvern għandu provvista biżżejjed tal-biss protettiv għal forzi kollha tal-ordni involuti, kemm għalissa kif ukoll għall-futur. Mhux biss il-Pulizija iżda l-forzi dixxiplinati kollha u l-entitajiet kollha li għaw taħt il-Ministeru tal-Intern ikollhom il-biss protettiv skont anke kif jistipulaw l-awtoritajiet tas-saħħa. Net News taqsa kemm huwa n-numru ta' uffiċjali tal-Pulizija involuti fil-ħidma li qed issir sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-Coronavirus, iżda l-Ministru Byron Camilleri ma tax din l-informazzjoni.